Vivir, hablar. Min jgħix, jitkellem u jaġixxi mingħajr vjolenza ma jkunx qed iċedi, jitlef jew jitlaq xi ħaġa, iżda jkun qed jixxenna għal kollox. A todo. Como dijo San Juan 23, hace 60 Kif qal San Ġwanni 23 60 sena ilu fl-enċiklika tiegħu Pacem in Terris, il-gwerra hi ġenn. Bla sens. Kull gwerra, kull konfrontazzjoni bl-armi dejjem tispiċċa f'telfa għal kulħadd. Ejjew inkabbru l-kultura tal-paċi. Ejjew niftakru li anki f'każ ta' diviża tiegħek innifsek, l-għan aħħari għandu jkun il-paċi. U l-paċi dejjiema isseħħ biss mingħajr armi. sin armas. Hagamos. Ejjew inħallu n-non-vjolenza tkun il-gwida tal-azzjonijiet tagħna, kemm fil-ħajja ta' kuljum u kemm fir-relazzjonijiet internazzjonali. Y oremos. Nitolbu biex tixteret aktar il-kultura tan-non-vjolenza billi jitnaqqas l-użu tal-armamenti mill-pajjiżi u miċ-ċittadini. Tanto por parte de los estados como de los ciudadanos.